Fil-Parlament permezz tal-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici, il-Gvern ressaq l-ewwel qari tal-abbozz tal-liġi li għandu jwassal biex ikun hemm riforma kif tkun maħtura u rregolata il-ġudikatura. L-ewwel qari jagħti l-awtorizzazzjoni formali biex l-abbozz tal-liġi jkun ippubblikat. Fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici spjega kif il-proposta li qed jagħmel il-Gvern tmur lil hinn minn dak li proponit l-Oppożizzjoni li huwa biss marbut man-nomina tal-ġudikanti. Spjega kif il-proposti tal-Gvern iħarsu wkoll lejn il-kundizzjonijiet u d-dixxilpina tal-imħallfin, kif ukoll il-mod ta' kif taħdem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Meta kien qed jagħti l-ewwel indikazzjonijiet tal-proposti tal-Gvern, il-Ministru Bonnici qal li l-Gvern huwa xettiku dwar il-ħsieb li fuq il-Kummissjoni li tinnomina l-ġudikanti jkun hemm rappreżentanti tal-partiti politiċi. Il-Ministru Bonnici żied li l-Gvern se jkun qed ifittex kunsens għall proposti tiegħu u għalhekk għandhom isiru wkoll laqgħat bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Min-naħa l-oħra l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista irreaġixxew biss billi qalu li d-dibattitu għandu jsir b'mod immedjat, dan wara snin twal fil-Gvern fejn m'għamlu xejn biex isiru l-bidliet meħtieġa, bidliet li se jsiru fl-ewwel leġislatura ta' Gvern ġdid. Intant fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra intlaħaq qbil li l-ġimgħa d-dieħla jibdew ikunu diskussi emendi għall dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali. Dan wara li l-Qorti Kostituzzjonali qalet li liġi li daħħal il-Gvern Nazzjonalista fl-2002 tmur kontra l-Kostituzzjoni.